Il-Filippina Mayomi Santos Patasil akkużata li qatlet raġel Filippin f'appartament fis-sigħat bikrin ta' nhar il-ġimgħa filgħodu baqgħet miżmuma taħt arrest wara ma sarix talba mill-avukat tagħha l-pleġġ filwaqt li wieġbet mhux ħati għall-akkużi miġjubin kontrija. Il-mara li kellha direjha protetta b'xinga ġiet mixlija wkoll li fabbrikat l-evidenza li għamlet rapport fals lill-pulizija u li babset fl-evidenza. Idamet ma treset il-qorti wara li ġiet rikoverata fl-isptar fuq każ ta' saħħa li m'għandux x'jaqsam mal-inċident. Fil-fatt, l-avukat tagħha Mario Caruana konferma l-istorja ta' Net News ta' nhar it-Tnejn li għadda fejn irrapportajna li kienet l-isptar Mater Dei u li kienet bil-ħelsien temporanju mill-arrest biex tiġi ikkurata. Kienet il-mara stess li ċemplet il-pulizija fit-2 ta' Lulju u għadtilhom li kellha argument ma' raġel fi triq il-Fortizza il-Melliħa. Kienu wkoll wara 4 sigħat ta' interrogazzjoni li jaqaltilhom fejn kien ir-raġel li huwa s-sieħeb tagħha. Il-pulizija marru fil-post indikat u sabu li r-raġel mixħut wiċċu l-isfel fil-kċina motti bliżar u ġie ċertifikat miet fuq il-post minn tim mediku. Ġirien tal-koppja Filippina kemm il-darba lmentaw mill-fatt li l-akkużata u l-vittma kienu jinstemaw jiġġieldu ta' spiss. Dan kien it-tieni delitt ta' din is-sena minn żewġ barranin. L-ewwel wieħed seħħ ix-xahar li għadda meta żagħżugħ barrani qatel lil ieħor fil-Marsa b'daqqiet ta' sekkina wkoll fejn mill-kumpilazzjoni li diġà bdiet sa issa ħareġ li d-delitt sar fuq fliexkun wiski.